Fl-eqel tas-sajf bosta tfal iddaħħlu l-isptar b'urġenza kawża ta' inċidenti fejn il-baħar u pixxini. Fid-dawl ta' dan kollu l-allima veterana tal-ewwel għajnuna Gemma Sirol qed tisħaq fuq l-importanza tat-taħriġ tal-ewwel għajnuna tant li temmen li kulħadd għandu jkun familjari mas-suġġett. L-ewwel għajnuna għandha tkun suġġett illi kulħadd jafu. Sewwa jekk kien għandi kċina rrid ikun naf insajjer. Jekk kien għandi pool rrid imur nitgħallem kif ħantella xi ħadd. Ġifieri dija xi ħaġa differenti. Imbagħad ukoll l-ewwel għajnuna importanti ħafna. Però dejjem jekk int ma tafx xejn ngħidu li ma tafx. ċempel il-112. Il-112 aħna fortunati hawn Malta illi meta taqbad mal-ambulanza ħadd kelmek nurse jew jkellmek nurse li huwa professjonist fl-emerġenza, ġifieri. Jekk iżomm kalm, ħajajdlek x'għandek tagħmel. Importanti li n-numru ndaħluh ġo moħħna, dak huwa numru Ewropew. Ġifieri anke kissifer u tiġi f'dik is-sitwazzjoni jekk tkun ġol Ewropa u għal 112. Is-Sinjura Sirol spjegat illi dawn l-inċidenti mhumiex limitati għal pixxini jew il-baħar biss u ssiet li inċidenti fatali jistgħu saħansitra jseħħu fil-banijiet. Ir-responsabbiltà hija tal-adult illi libishom kif semmejt l-ewwel libishom l-armbands jew inkella tires, importanti li jkunu tires ma jiżolqulekx minnu. Għaxi kultant taf kif jiġri it-tajr jista' joħroġ. Ġifieri l-armbands ikunu tajbin u dejjem xi ħadd qed jimmonitorjahom. Ma mhux jaqbdu jaqbżu u xi kultant anke narawhom fil-baħar tant ikun hemm entużjażmu. Li kif jaslu it-tfal sakemm il-ġenituri qed jissettiljaw jew minn ħadhom jista' jkunu ġifieri xi ħadd ieħor qed jieħu ħsiebhom adulti. It-tfal tant jifirħu li waslu u jitilqu jiġru ġol baħar qabel ma jkunu għadhom libsu dawn l-affarijiet. U dik hija importanti ħafna. Mhux noqgħod nara fejn se nagħmel l-umbrella. L-ewwel niċċekkja li għandi t-tfal safe. Is-Sinjura Sirol qalet lil TVM News li f'każ li persuna ma tkunx imħarġa fl-ewwel għajnuna għandha tamministra s-CPR. Qalet li fil-każ ta' tfal dawn għandhom jitpoġġew fuq ġemp u fil-każ ta' trabi jitpoġġa ħalq fuq il-ħalq u l-imnieħer tat-tarbija bilan li n-nifs jgħaddi mill-passaġġ tan-nifs tagħhom.